Bla mara u l-apparat mediku installat u bl-impjegati l-ġodda jingħataw it-taħriġ meħtieġ, għaddejjin l-aħħar tħejjiet biex ġimagħtejn oħra iċ-ċentru tas-saħħa l-ġdid f'Ħallkirkop jiftaħ il-bibien tiegħu u jibda jilqa' pazjenti. Dan iċ-ċentru se jkun jista' joffri servizz lil 28,000 persuna minn 8 lokalitajiet fin-naħa t'isfel ta' Malta li sal-lum jinqdew miċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana. Fil-fatt, dan se jkun l-ewwel wieħed fir-reġjun mindu bdew iċ-ċentri tas-saħħa 30 sena ilu. One News żar il-binja mifruxa fuq 3 sulari fit-triq Deni Cremona, fejn il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Ċantar spjegat ix-xogħol li intensifika fl-aħħar ġimgħat biex iċ-ċentru ikun jista' jibda jopera. Barra l-kostruzzjoni kien hemm ħafna sistemi mekkaniċi u elettriċi li health center modern għandu bżonn bħal air conditioning system, air changing systems, nurse calls u sistemi oħrajn li huma required ġo post li huwa relatat ma' bħala health center relatat ma' s-saħħa. Il-kap eżekuttiv tal-kura tas-saħħa primarja Rosen Camilleri spjegat li bħalissa għaddej xogħol biex jiġu identifikati il-files tal-pazjenti kollha minn Ħalfar, Ħalfarruġ, Ħallkirkop, Ħallsafi, Ħalluqa, l-Imqabba, il-Qrendi u Żurrie. Dan biex mill-Furjana jittieħdu f'Ħallkirkop. Proċess kumpless li jirrikjedi ħafna attenzjoni u bilan li tiżdied l-effiċjenza hemm pjan biex fix-xhur li ġejjin il-kura primarja ikollha sistema elettronika bħalma hemm fl-isptarijiet. Fix-xhur li ġejjin is-sena d-dieħla Primary Healthcare ħajkollha l-Electronic Patient Record, allura mbagħad dan kollu se jkun iktar isir faċli għaliex id-data tal-pazjent ħad tiġi fil-rekord elettronika u ma jkun hemmx bżonn li jkun hemm il-files li jinġarru minn post għal ieħor, imma jkollna sitwazzjoni fejn id-data tkun tista' tiġi aċċessata minn kull point tal-primary healthcare. Iċ-ċentru l-ġdid f'Ħallkirkop se joffri 17-il servizz. Servizz ta' tabib, kamra tal-kura, kura tal-feriti, klinika ta' diabete, tilqim ta' tfal, elettrokardiogrammi, klinika tal-konsulent mediku, kura tal-għajnejn, kura tal-adam, saħħa tal-mara, fizjoterapija, kura tas-saqajn, riċetti tal-mediċini, teħid tad-demm, saħħa mentali, patoloġija fil-lingwa mitkellma u saħħa tat-trabi. Għal aktar informazzjoni se jitqassam fuljet dettaljat fid-djar ta' residenti kollha li se jaqgħu taħt iċ-ċentru ta' Ħallkirkop. Se jkun hemm l-informazzjoni kollha lin nies li se jkunu jaqgħu taħt il-catchment area ta' Ħallkirkop jistgħu jżommuh ta' bħala information leaflet u jkunu jafu eżatt x'iridu jagħmlu biex ikunu jistgħu jinqdew mill-health center tagħhom.